Tkompli tikber il-pressjoni fuq il-Ministru Clayton Bartolo dan hekk kif minbarra lill-Ministru tat-Turiżmu li ħafideh id-Dikasteru wara l-falliment tal-mechanisms ta' Giulia Farrugia bħalissa huwa s-suġġett ta' kritika għal fatt li anke hu ħalla l-industrija tat-turiżmu bla pjan ta' kontingenza fid-dawl ta' sitwazzjoni prekarja li reġgħu sabu ruħhom fiha. Bartolo qed jaffaċċja wkoll pressjoni kif mill-Awtorità tat-Turiżmu qed toħroġ informazzjoni dwar kif din l-istess awtorità inbidlet f'ATM minn 4 min nies illi għandhom is-saħħa u li Bartolo jew m'għandux saħħa fil-konfront tagħhom jew inkella jinsab biċċa waħda magħhom fil-ħadma illi qed issir. Iżda hekk dan ma kienx biżżejjed issa Bartolo sab ruħu f'taħwida oħra kif The Shift News kienu żvelaw illi Hugh Gilbert Perit kien ingħata direct order għal xogħol minn xejn inqas mill-kap eżekuttiv tal-Istitut tal-Istudji tat-Turiżmu l-ITS Pierre Fenech. Fenech li huwa mill-mellieħa propju bħal aħwa Bartolo u li ngħata l-kariga ta' CEO tal-ITS b'ingaġġ politiku qed jgħid li huma kellux idea li Gilbert Bartolo kien hu l-Ministru Clayton Bartolo illi taħtu jaqa' l-ITS. Fenech qal li hu sar jaf il-Ministru tiegħu u l-Perit illi qabbatu biex jagħmillu din il-biċċa xogħol kienu aħwa wara illi propju The Shift News batulu mistoqsijiet f'dan ir-rigward. Fenech ra wkoll illi jatti lill-Ministru Bartolo li diġà jinsab f'aktar kontroversji billi qal li d-deċiżjoni li jagħti direct order lil Gilbert Bartolo kienet purament tiegħu u illi il-Ministru ma kellu xejn x'jaqsam ma' dan id-direct order. Is-CEO tal-ITS illi kombinazzjoni kien inħatar ukoll kap eżekuttiv taċ-Ċentru tal-Konferenzi tal-Mediterran illi kombinazzjoni ukoll taqa' taħt il-Ministru Clayton Bartolo prova jikdeb ukoll meta qal li meta ngħata dan id-direct order Bartolo ma kienx għadu l-Ministru responsabbli mit-Turiżmu xi ħaġa li The Shift kixfu bħala stqarrija falsa. Dan kollu jkomplu jpoġġi lil Clayton Bartolo f'pożizzjoni kompromessa ma dan kollu u mhux b'sorpriża sissa il-Prim Ministru Robert Abela anke f'dan il-każ baqa' ċass u maħa ebdazzjoni.